Ir-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew issa huma storja u qegħdin inħarsu l-qudiem. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat kif indirizza konferenza tal-aħbarijiet flimkien ma' 3 kandidati Laburisti fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Iddeskriva riżultat miksub bħala pożittiv immens filwaqt li tkellem dwar ir-rieda tal-kandidati Laburisti li jaħdmu id fit mal-kandidati l-oħra għall-interess tal-Maltin u l-Awċin. Il-Prim Ministru tkellem speċifikament dwar Għawdex u qal li jinsab kuntent li għall-ewwel darba fl-istorja konna ninsabu qrib li neleggu membru parlamentari minn din il-gżira. Tkellem dwar fatturi oħra li jindikaw bidla fil-mod kif jaħseb l-elettorat Malti, fosthom il-preżenza qawwija ta' kandidati nisa. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Joseph Muscat irrefera l-bidliet neċessarji fis-sfond Ewropew, fosthom il-bżonn ta' politika ġdida dwar l-immigrazzjoni illegali u politika li tħares lejn it-tkabbir ekonomiku u l-ħolqien tal-impjiegi. Fakkar li l-kandidati eletti fisem il-Partit Laburista Mirjam Dalli, Marlene Mizzi u Alfred Sant ser ikollhom sfidi partikolari anke l-fatt li Malta ser ikollha l-Presidenza tal-Kunsill Ewropew fl-2017.